kif qedtilkom magħna għandna lil Matteus Grazzona flista persuna li drajtuh lil Matteus u propju llum ma' Matteus ħankunu din nitkellmu fuq 7 raġunijiet prinċipali għax ix wieħed jagħmel l-eżerċizzju. Matteus, kif inti l-ewwel nett? Tajjeb, inti magħna u hekk. Mela, aħna għedna li ħan nitkellmu llum fuq 7 raġunijiet prinċipali. Raġunijiet naħseb għalfejn għandna l-eżerċizzju hemm ħafna iktar minn 7, vera. Propju llum imma ħnaqbdu ma l-iktar 7 li narawhom l-iktar ta' benefiċċju biex ngħidu. Forsi l-iktar 7 li anka ma nobstrux kemm daqsxejn exercise ta' kuljum jista' jagħmlu differenza kbira. Number 1 program tagħna hekk aħna nagħmlu anke dejjem enfasi kbira fuq l-eżerċizzju importanti li kemm jista' jkun insibu dik imqar nofsija kuljum fejn nagħmlu anke ftit eżerċizzju. Prosit. Mela, jekk pereżempju nibdew anka minn sempliċement raġuni l-iktar forsi ovvja li niltaqgħu magħha ta' kuljum. Illi aħna rridu naqsu x-xaħam, mela kemm hawn min jgħid isma' jiena rrid nagħmel dieta biex nonqos eċetera eċetera. L-eżerċizzju flimkien ma' dieta tajba dik naħseb tkun fil-quċċata tal-lista. Dik l-ewwel ħsieb li jiġi ħanibda l-exercise biex nifforma ftit, mela ħannaqqas ftit il-waist, nifforma l-patata, naqqas il-ħibs eċetera eċetera. Dik hija l-iktar raġuni bażika. Però b'dik ir-raġuni x'jiġri fil-verità fil-fond tagħna Brian. Ħanibdew nħossuna aħjar ma' nafusna. Ħanħares fil-mela u ngħid ara naqra qed nagħmel progress, mela flok ma qabel ngħid il-Marelli jekk Alla jrid wasal is-sajf x'qata. Daqshekk nispera ma jistudnunix għall-barbecue għax ma rridx imur baħar. Dwejja ġej il-miliet għandi nibsa qatt ma' sitwazzjonijiet reali ħafna li. Huma realistimi, ġifieri aħna nitqu ngħidu għax irid neħħi naqqażaq. Fil-verità li jkun qed jiġri fuq ġewwa, ġifieri niltaqa' anke ma' klijenti li jgħidu li jisma'. Anka jkolli xi ngħid mal-arus tiegħi pereżempju għax ngħidlu nibda nsib l-iskużi biex ma noħorġux u dak jgħidli huwa xekk tipprova tevitani u daw it-tip ta' raġunijiet li jista' jkun li jkunu telqu minn xi ħaġa bħal isma' jiena wasalt fi żmien li naqqas ix-xaħam. Mela dik forsi hija raġuni number 1. It-tieni raġuni, speċjalment nies forsi iktar avvanzati tajjeb, huwa biex jitnaqqas l-ġieħ. Mela l-eżerċizzju huwa pruvat li jnaqqas dak li jgħidulu chronic pain fl-għadam, fil-joints, fil-muscles tagħna, tajjeb. X'inhu dan il-chronic pain? Chronic pain ikun tip ta' uġieħ. Ħafna jsemmu pereżempju uġieħ bħal xatka. Illi u lower back pain, ġifieri iktar uġieħ li jkun fil-parti l-isfel tad-dar fuq wara. Illi dan ikun ilhom iġorruh snin kbar. U mbagħad daqqa waħda, jgħidu wara naqra. Mela jiena provajt minn kollox u xtrajt dak it-tip ta' bank u dak it-tip ta' siġġu u isu kollox xejn itikka ma isu xejn ma solvi li problema, ma li bdejt niċċaqlaq naqra dak l-uġieħ vera beda jittaffa. Dik hija xi ħaġa kruċjali li isma' inti ħad tagħmel eżerċizzju illi dejjem oqgħod attention inti tagħmel ġifieri dejjem l-aħjar tkun taħt gwida. Però meta ħad tagħmlu iva, l-eżerċizzju huwa ippruvat li jnaqqaslek anke l-uġieħ. Bħal pereżempju sempliċiment inti Brian, nistgħu ngħidu sempliċiment, illi jekk issaħħaħ l-erja ta' madwar żaqek dik li bl-Ingliż jidwar l-core area, awtomatikament anka ħassaħħaħ il-parti t'isfel ta' darek ukoll bħala konsegwenza ta' dak it-training li tkun qed tagħmel għall-famuża core area. Tajjeb, raġuni oħra hija li aħna rridu nżidu l-muskulatura. Mela mhux l-irġiel biss, di importanti ħafna. Mhix kwistjoni ta' isma' għax jiena raġel irrid intella l-muscles, le. Il-muscle għandha bżonnu ħafna wkoll mara dik il-mara li trid li verament tidher l-aħjar tagħha. Għaliex? Għax awtomatikament meta l-livell tal-muskulatura mela kemm għandna muscle aħna jiżdied, qisu dak il-miżin li kien ikollna fil-qrati qabel Brian. Mela jekk inti ħatolli il-muskulatura awtomatikament ħajola l-metabolizmu li wassal biex jitnaqqas il-livell ta' xaħan f'ġisimna. Ġifieri dik li jgħidula a body transformation illi ġismek anka jekk jibqa' l-istess peace, mela ngħidu aħna persuna tiżen 90 kilo tidher mod. Persuna li tiżen 90 kilo wkoll, però forsi hija xi atleta, tidher kompletament differenti. Dik hija dik li jgħidula body transformation, illi inti il-mod kif tidher huwa totalment differenti minn ħadd ieħor. U l-idea li n-nisa jekk jagħmlu l-eżerċizzju, jekk jagħmlu l-weights ħajġu bħal l-irġiel. Idea żbaljata, diskutejna qabel ġifieri. Naħseb il-programm tal-ġimgħa l-oħra. Ekku jista' jkun fil-fatt ma raġas biex infakru ftit telespettaturi għandha 10% biss tat-testosteron li għandu raġel, it-testosteron huwa mill-punti ewlenin, wieħed mill-hormones ewlenin illi bihom inti ħattella l-muskulatura, ġifieri mara tista' serraħ rasa li mhux se ssir daqs raġel importanti ħafna wkoll. Interessanti wkoll illi l-eżerċizzju inaqqas iċ-ċans illi aħna nidru
ikbar mill-li aħna, mela kemm hawn min jgħidlek isma' jien għandi pereżempju 50 u inti forsi tgħidlu jew tgħidilha ma tidirx, però fil-verità l-ewwel impressjoni tiegħek tgħid li 50 biss għandha. U taħdem ukoll bil-kontra, naraw min huwa attiv ħafna illi normalment tgħid isma' possibbli di għandha 65, laqas kont inti 55, għaliex għax l-eżerċizzju huwa provat illi għamil dak li jgħidulu bl-Ingliż anti-aging, jiġifieri isek inti tmur lura anka fi żmien. Vantaġġ ieħor kbir huwa biex tipprevjeni jew tikkontrolla il-livell ta' diabete fil-ġisem, mela dak li jgħidulu aħna nafuh bħala it-sokkor, tajjeb dak f'termini mediċi huwa type 2 diabetes, huwa provat illi aħna ħanejnu l-ġisimna jikkontrolla ħafna bl-eżerċizzju regolari. U dan x'se jwassal, Brian, dan se jwassal biex aħna nkunu dak li jgħidulu insulin sensitive, ġifieri nkunu sensittivi għall-insulina biex kull meta din tkun rilaxxata f'ġisimna, ġisimna jkun konxju tagħha u ma joqgħodx jibqa' jipproduċi mill-frixa, eċetera, eċetera. Qed nitlu fid-dettall, però iva huwa bżonn jus ukoll u tajjeb li nafu illi l-exercise ħajnaqqas u jikkontrolla id-diabete. Il-pressjoni u l-kolesterol. ħafna meta jsemmu diabete qishom bla ma jridu jiftakru fil-pressjoni, fil-kolesterol, qisu kollox għandu x'jaqsam ma' xulxin. Għaliex, Brian? Għax fost affarijiet oħrajn. Meta aħna jkollna il-qalb tagħna li hija batuta għaliex? Batuta għax ma tantx tajnija x'tagħmel, ma tantx trenjajnija, ma tantx tajnija eżerċizzju. Din ħad tippompja ftit demm u trid tagħmel ħafna sforz biex tippompja ħafna drabi. Aħna x'iridu nagħmlu? Aħna rridu bil-kontra. Aħna rridu nħarġu lil qalbna biex tippompja ftit, għax kull darba qed tippompja qed titfa' ħafna demm fis-sistema tal-vini tal-arterji tagħna, eċetera, eċetera. Ġifieri importanti ħafna illi aħna insaħħu qalbna. U forsi s-seba' raġuni u l-iktar waħda illi mhux ħanejt in-number one, l-iktar waħda li nagħmlu għax forsi n-number one kienet fil-fatt illi naqsu x-xaħam. Però raġuni oħra kbira hija li inti tħossok tal-ġen. Mela pereżempju saru s-sitt tal-mod tal-kelma qed inħossni qishom l-10 ta' billej, kullhom kien juġani għajjien għax il-ġurnati ibsa, eċetera, eċetera. Nagħmel ftit training, ngħid ara naqra isni ġej bdejt il-ġurnata. Tibda l-ġurnata. Isek ħatibda kien qed iħossni aħjar. Ma kelli ftit tagħmel xejn wara s-saverandi ftit pereżempju nibda nagħmel hekk, kun nistudja hekk, kun ara hekk, kun nagħmel hekk. Dik hija purament qisha buttuna fejn aħna qisna nafsu reset u nerġgħu nibdew il-ġurnata moħħ nerġa' jifriska u jimxi l-qudiem. U dak il-feeling ta' wara workout biex ngħidlek Matteus tiġi jedik talih. Ma nafx hekk se tifhimni se nipprova. Dik jgħidula r-runners high fil-fatt illi hemm isem għaliha illi isma' illi inti iktar mod impika miegħek innifsek iktar wara ħatgħid iwa, għadha nerġa' nagħmilha u jew jisbaħ fil bdejt iġimmur il-ġim ħanneħħi l-istress li għandi. Iva hija purament xi ħaġa li titrankwillak u tirrilassa. Ikku Matteus dejjem għaddi konna diġà semmejni anke fil-programmi li għaddew ma dejjem anke nirrepetu anke forsi għal benefiċċju tat-telespettaturi li forsi qegħdin isegwuna l-ewwel darba jew nkella milhomx li jingħaqdu magħna, x'kemm ikollna bżonn aħna eżerċizzju ta' kuljum. Għandna bżonn nagħmlu sigħat. Mela, le, fil-verità ġifieri kwalunkwe eżerċizzju anke ħobbu ġibu l-eżempju jiena u inti illi sempliċiment ippreżenta l-programm bil-wieqfa flok bil-qiegħda. Diġà huwa anke aħjar għal diversi raġunijiet. Ma mbagħad fil-kċina ħdejlejha bil-wieqfa tanku. Iva, però mbagħad ħdejlejha forsi nikkulson ħafna iktar milli naħarqu. Waħda tfatti għall-oħra. Le, ma kwalunkwe moviment li tagħmel inti dejjem qiegħed jgħinek b'xi mod jew ieħor. Sabu wkoll Brian interessanti ħafna illi jew ċertu kumpaniji kbar fid-dinja fejn il-ħaddiema tagħhom jaħdmu bil-wieqfa. Tajdli grazzi min jaf kemm hawn minnhom, però jaħdmu bil-wieqfa xogħol li aħna tipikament nassoċjawh ma' xogħol ta' bil-qiegħda bħal pereżempju fuq computer. Illi daw anka il-mod u l-ammont ta' konċentrazzjoni li jkollhom ikun ħafna aħjar milli dawk il-ħaddiema li jagħmlu l-istess xogħol però bil-qiegħda. Ġifieri interessanti ħafna kemm ġisimna jieħu gost illi aħna qed nagħmlu xi tip ta' reżistenza. Kemm jieħu gost li aħna ma nintelqux. Tgħidli ma filgħaxija m'għandniex bżonn norqdu. Importanti ħafna wkoll. U għana xkultant nitaznu naqra wkoll il-lift speċjalment huma affarijiet żgħar ta' fil-verità imma li jistgħu jagħmlu anke differenza kbira u kultant anke meta tiraġunhom titħaq, jiġifieri mejlux jiena l-ħadd li għadha konġu kompless famuż Malta. U lista ta' nies jiġifieri kju twal għal dan il-famuż lift.
Meta mbagħad fit-taraġġ ma tara l-ħadd. Ikun tituża daqsxejn moħħok jgħid tisma' ejja ma ħanitla bil-mod ħadd taraġġ. Waħda forsi. U kulħadd tasal qabel milli toqgħod tistenna hemmhekk wara dawk in-nies kollha. Jiġifieri tant drajna. Bla dubju jkrem min li bil-fors irid jużah. M'għandix il-lifts. Però ħafna drabi ta' titwila u tara. Jiġifieri ma jkunx dejjem il-każ. U aħna importanti kif qedna ġifieri jekk diġà once li inti qont bil-wieqa flok ma qad bil-qiegħda tagħmel differenza, aħseb wara kemm tidħol ġo lift kontra li titla' taraġġ kemm iktar ħad tagħmel differenza u dawn huma affarijiet bażiċi. Bħal pereżempju sabu anke min jaħsel iktar il-plazzi minn ħadd ieħor ħajjara differenza f'kemm juża kaloriji matul il-ġurnata u ma ġimgħa wara ġimgħa. Tara ġifieri hemm benefiċċju wkoll. Speċjalment jekk hawn xi tfal li għadhom mhux daqshekk kbar li hom tedrom ejjejn inaqra u jsibu elf skuża biex ma jgħinuhiex. Raġuni valida ħafna hija li jismu jekk jien anke ħanejn naqra lill-ġenituri ħa naħraq iktar kaloriji in the long run hija xi ħaġa jiġifieri tgħidli kemm ma naħraq kaloriji. Per tiskanta kemm jagħmlu differenza biżni. Ekku. Matteus, grazzi għal darbohra anke li dil-ġimgħa ġejt hawnhekk anke mittina anka din informazzjoni, żgur li anka telespettaturi tagħna din ir-ruħna jkunu din jistennewha anka mill-feedback li nirċievu u aħna dejjem ħeġġu telespettaturi tagħna biex fil-każ li anka jkollkom xi mistoqsija jew anke tkun tridu nistgħu anke f'xi suġġett li iktar jinteressawkom tistgħu tibgħatulna email fuq lifestyleandco@tvm.com.mt jew nkella anke tikkuntattjawna direttament fuq il-paġna ta' Facebook tagħna Lifestyle and Co mbagħad aħna nkunu nistgħu ngħaddu anke suġġerimenti kif ukoll anke da suġġetti lil Matteus. Matteus aħna nerġgħu nitaqgħu anke bħal-lum ġimgħa, aħna minn hawnhekk ħammurru għal ftit reklami kif niġi lura ħammur naqra ħdejli nara t-tisjir tal-lum biex wasal bqgħu magħna.